Inselmulkom u nilqawkom għall-ewwel triq tagħna tal-2020. Ekku, fil-fatt, ma stajniex bdejna post isbaħ mill-Mellieħa, mhux veru? Ekku, qegħdin fit-triq il-Marfa u llum ħanħdukom fit-tmiem postijiet illi jew f'dit triq jew kellha fil-qrib tagħha. Ħatibdi Danusan. Ija, ħammu. Le, minn hemm, u nġib ġakketta. Ħanħdukom f'wieħed mill-ikbar xertes mill-ikbar komplessi ta' tieni gwerra dinjija li jeżistu f'Malta. Fil-fatt hawn ġewwa d-daħla għal dan ix-shelter li fih il fuq minn 500 metru u fih se taraw ukoll kmamar differenti. Hemm kmamar li jifilħu għall-blast, jifilħu għad-daqqiet tal-bombi, kmamar li kienu jintużaw mill-familji, kmamar li kienu jintużaw minn-nisa li kienu tqal u jkunu waslu biex iweldu. U mbagħad kien hemm ukoll kmamar li kienu jkun fihom l-assa biex fihom jinżammu t-teżori nazzjonali. U nibqgħu fuq it-tema tal-gwerra u protezzjoni tal-pajjiż. Dan huwa t-torri ta' Sant'Agata, jew kif jafu ħafna nies huwa t-torri l-aħmar. Dan ġie mibni mill-Gran Mastru l-Askaris fl-1647. U fi żmien dak il-iktar torri l-bogħod mill-Belt Valletta u kien iservu wkoll bħala mezz ta' komunikazzjoni ma' Għawdex. Tajb li ngħidu li dan it-torri kien mammar ukoll b'kanun u bit-30 suldat lesti għall-ġlied għall-meta jiġi ladu. U l-kulur. Il-kulur f'waħda mir-restaurazzjoni li jagħmluhlu kienu taħdem dan il-kulur. U ħa ngħidlek baqa' famuż għalhekk issa għaddejja restaurazzjoni bħalissa wkoll. Issa daqshekk fuq gwerer. Imma qegħdin hawnhekk fejn is-Santwarju Nazzjonali tal-Mellieħa. Fejn hawn ġew issib dan l-affresk illi qed taraw bħalissa fejn għandek il-Madonna qed iżżomm il-Ġesu f'ida l-Leminija. Il-tradizzjoni tgħid illi dan l-affresk impinġieħ sal-luqa meta kien ma' San Pawl għaw Malta. Imma il-verità hi li dan ix-xogħol huwa tas-seklu 13, jiġifieri San Luqa u San Pawl ġew ħafna qabel. U meta ġie l-Papa hawnhekk kien poġġa bil-qiegħda. Oriku. Ora ma jfettilek, xuqa tal-kub tiegħu. Ejja, barra. Ma tistax poġġu wara l-Papa. Le għax dak qaddisilu mill-ġurnata. Bħalissa għaddej ukoll ir-restawr fuq l-eqdem bini tal-Mellieħa li din il-binja viċin ta' santwarju kienet isservi bħala kmamar ta' mistri għall-Pellegrini. Illi issa se tiġu konvertita f'mużew tas-santwarju u anke f'mużew tas-snajja Mellieħin. U qegħdin hawnhekk fir-riserva naturali tal-Adira, fejn hawnhekk il-post huwa ideali ħafna biex meta l-għasafar ikunu qed jivvjaġġaw minn post tal-ieħor jieqfu jieħdu break f'dan l-ilma sal-Mastru. Tajjeb, hawnhekk jara bejn wieħed u ieħor 140 speċi ta' għasfur differenti matul is-sena. U tista' tiġi hawnhekk u toqgħod tisma' il-ħsejjes tal-għasafar. Fil-fatt jiena qiegħed hawnhekk f'din il-kappella magħrufa bħala l-Madonna tal-Ar. Fil-fatt quddiemi hemm il-Madonna li tiżomm il-Ġesu f'ida x-xellugija u milli jidher dal-Ar kollu tħaffer minn sqalli tajjeb. U wara l-lestih kollu mbagħad ħaħsib ukoll li għamel l-istatwa tal-Madonna kif nafu għallu. Warajja kif qed taraw hawn ħafna wedid differenti għaliex huwa post ta' devozzjoni kbira mhux għall-Mellieħin biss mal ħafna nies. Mużew illi forsi mhux ħafna jafu bih huwa l-Mużew tat-Tunnara. Il-binja hija binja tal-1715-1716 illi kienet parti mill-proġett ta' fortifikazzjonijiet ta' xtajta illi jagħmlu l-Kavallieri ta' San Ġwan. U l-binja wara restawrazzjoni qawwija li għadha dies għalhom il-ġurnata saret mużew żgħir dwar is-sajt tat-torn u jekk isibu volontier bħal Tony dawra hawnhekk tkun verament interessanti. Jekk f'Malta hawn veduta ferm sabiħa. Din hija dik tal-bajja tal-Mellieħa. Anka disk għamlula ta'. Għaj, li tafu xi bajja oħra l-għandha disk? Miami Beach. Mwija, ma din hija l-ikbar bajja simgħu nisew, l-ikbar bajja li għandha r-ramel f'Malta, anka x'kull bajja kollha r-ramel. Issa, le, mbajjiet bil-ġebel. Imsomma. U tajjeb li ngħidu li tara ħiex hekk il-biċċa tax-xogħol hawnhekk fis-sajf ikun mifqu ħnis jomu
jixxemxu, jiklu, jixorbu, jilabu. Ah, kem nimmesjaħ il-sajfi ħasra. Dejjaq nirramel jgħan ċal u minna xet nintella. Għajessa niħduk titlaħlaħ ximkien. Fej. Flajn tal-Mellieħa li għal żmien twil serva bħala sors ta' ilma lin-nies tal-Mellieħa kemm biex jaslu ħwejjeġ, jixorbu, jew kellha bħal Sander biex jitlaħlaħ mir-ramel. Xarilleħja wkoll. U sinjuri dak kien kollox għal din il-ġimgħa narawkom il-ġimgħa d-dieħla u grazzi kbira lill-Kunsill Lokali tal-Mellieħa. Peċek peħ.